Il-Partit Nazzjonalista ddikjara li huwa kontra t-tneħħija ta' immigranti irregolari mill-pajjiż meta ma jekkwalifikawx għall-ażil. F'kummenti ma' Times of Malta Shadow Minister Nazzjonalista ħareġ kontra d-detenzjoni ta' grupp ta' immigranti irregolari mill-Etjopja li fl-aħħar jiem ġew miżmuma mill-Pulizija kif feċ prospett ta' ritorn lejn il-pajjiż tal-oriġini tagħhom. Dawn il-persuni kollha kienu daħlu fil-pajjiż b'mod irregolari u applikaw għall-ażil li ma talba baqgħet qatt ma ġiet emnuta jew milquha. Ma' Times of Malta, il-Ministeru tal-Intern kien sostna li l-awtoritajiet joffru pakkett ta' ritorn volontarju lil dawk kollha li talba tal-ażil tagħhom ma tkunx ġiet milquha. Madankollu, dawk li ma jkooperawx mal-awtoritajiet u ma jaċċettawx ritorn volontarju jistgħu jitneħħew mill-pajjiż b'mod sfurzat. Spjegaw ukoll li dan l-eżerċizzju seħħ anke wara ħidma tal-Unjoni Ewropea marbuta ma' ritorn ta' persuni li ma jkunux kwalifikaw għall-ażil. Esperti fil-qasam dejjem sostnew li meta pajjiż iwaqqaf ir-ritorn ta' persuni li ma jkunux ħadu l-ażil, l-istess pajjiż ikun qed jinkoraġixxi aktar traġitti illegali li matulhom aktar immigranti ekonomiċi jissugraw ħajjithom għal xejn f'suq li huwa dettat mit-traffikanti tal-bnedmin. U mifhum li traffikanti tal-bnedmin jippruvaw jipperswadu lill-immigranti sabiex jirriskjaw ħajjithom permezz ta' vjaġġ bil-baħar li wassal għal eluf ta' mwiet fil-Baħar Mediterran fl-aħħar snin. Din mhijiex l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista attakka l-awtoritajiet b'rabta mal-immigrazzjoni regolari. Ftit ta' snin ilu, esponenti nazzjonalisti kienu fetħu kwerela fuq diversi soldati mill-iskwadra marittima bil-għan li jipprova jitfaħħom il-ħabs. Dakinhar inkjesta kienet ikkonkludiet li dawn is-soldati aġixxew b'mod professjonali u korrett. Il-Partit Nazzjonalista għadu sallu ma talab skuża lil dawn is-soldati.